Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Riforma favuri trasparenza, il-kontabilità u s-serjetà tal-proċess. Stqar dan il-Prim Ministru Robert Abela rigward ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali li tħabbru d-dettalji dwar din il-ġimgħa flimkien mal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard biex tissaħħaħ il-governanza tajba u s-saltna ta' dritt. X'se nkunu qegħdin nagħmlu aħna? Indaħlu t-trasparenza, inżidu il-kontabilità, se nżidu s-serjetà tal-proċess u fi żgur maħna se nċaħdu ebda dritt. Anzi, se nelevaw il-proċess tal-qudiem imħallef fil-qorti kriminali u fejn jidħlu l-ispejjeż u l-ħlasijiet tal-esperti saħansitra quddiem il-prim imħallef. Mela fi żgur mhux se nċaħdu xejn aħna. Spjega li l-ġustizzja mhux qegħdem mal-elitisti biex jużawha ħalli jżommu l-pulizija bot minn bibhom u jixħtuha ġustament wara bib ħaddieħor. Il-Prim Ministru għadda messaġġ ċar li b'din ir-riforma li ġejja mis-sewwa se tkun qed tara li ma tkisser u tweġġa l-ebda persuna innoċenti u ma jgħaddux minn l-ebda inġustizzja legali. Dr. Abela qal li riforma fl-inkjesti hija favur lil vittmi ta' reati u qrabathom ikollhom drittijiet ġodda li jkunu jafu x'qed jiġri dwar il-każ tagħhom. B'dak li qed indaħlu issa, il-familjari tal-vittma jew l-vittma nnifsu ikollu dritt bil-liġi għall-informazzjoni kull 6 xhur. Dritt ieħor li qed nagħtu lill-vittmi u lill-familjari tagħhom li jkollok rapport tal-inkjesta illi jingħata lilek mingħajr ħlas. U għajdu li intom allura, x'oppożizzjoni din li toħroġ anka kontra iż-żieda fil-kontabilità fil-proċess tal-inkjesti. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela spjega kif bir-riforma se jsiru salvagwardji biex min jikdeb fuq in-nies u n-negozji b'mod malin irid iwieġebu u jħallasu. Il-gideb u l-kalunji tagħkom se nkomplu nieqfulhom bis-saħħa. U ma se nħallikom tkissru lil ħadd aktar, lil ħadd. U se nieqfulkom għaliex għandna mis-sewwa u għax il-poplu tas-sewwa hekk irid.